Nil-għakum għal-programmi jħor dwarna. Illum verament għanna persuna verament speċjali u veru nir-ingrazzja li sabet il-ħin li t-poġi bil għeda u ta' sammana f-ti ta' fuq mini il-persuna li u x xol li għamlet fi izmin taħħa bħala prezident. Mi għaj l-lum għandi l insa taħħa l-prezident mar Luis Colero verament nir-ingrazzjak tal-liġajt fuq il-programm. Thank you. Nafu li li uh, wasalt fl-axar zminijiet para president. Pero jina nishti li jahna forsi nihdu naqraħin ninsiru nafuk naqriżiet. Għax jahna nafuk para den persuna fil-politika, persuna li tamil ħafna xoll għannis li għandhom ħafna bżonijiet. Però qabel ma naslu għal dak il-sujġet, min, min fejn int? Min il-ġenituri ftit forsi fuq il-ġenituri tijak, fuq il-familja tijak u t-trobbija tijak, t-sata id naqra. L-għunet grazzi Marjella l-istidintni għal-dal-program tijak u n ukoll u koll il tel minn tijak. Eħjina minħal Min familja ta' sitt tfal, t l-kbira, ħames z u t il-papa u l-mama għadmissirik il allim Il-mama kienet uħsibna, kellha ħafna xta' bina. Il-papa <laughs> <laughs> kellu din il-xaġa straordinarja li bimke li kien persona konservativa ħafna, per eżempju, kien jemmen ħafna fina bħala b'nidż. U kien u koll persona li l-edukazzjoni jgħacċafetta għal ħafna n gwaljanzi msiri kien sensittif ħafna għal vulnerabilta' u għal... <laughs> <laughs> l-inugwaljanzi fis soċjetà naturalment għet nitkelmu fil-kontest ta' zminijiet oħra, ġveri, ġveri, quite a number of decades, l-lum jen għandi 60, ġveri għam speak, għet nitkellem fuq zminijiet. Ta' 60, ta' 60, konna d-nazar, ħafna għet. Ġveri għahna trabbejna f'da l-ambjent tal-papa, id-dar dejem imnija t-fall, jallem, jallem bxejn, t-fall ġej minn familji numerużi, t-fall ġej, per missirom mejjet, jew ma jaħdimx, you know, ġifiri, għana, rajna, dakum, naseb. Dakum, ħana, kolla, jina din, ta' uddim, ta' uddim, u t tuħti karmen ta' warajja, u jibqaw sejri jek wara xurxin, għahija. Konna ħamiz insomma. Benedetto fra le donne. Benedetto fra Ġibri dakke, dawni l-lumar, dakke għannan nittiej, dinij għannanna materna tijiej, dikij għannanna paterna, u dinij għajjen. Kelle xie senten, dakke zmi. Naxseb, no, <laughs> marraġ minn <buto>, fejġibtu għam dal-ritratta. <laughs> <laughs> ma, xajdu lu. Rritratti ta' memorji, dakke għalġinin ta' għana, uh -huh. trabbejna ġibri d-dar kbira, ġuħal ormi, ġinin enormi, konna n-hidugosni labu feħ, s-sebtu l-ħat, nisbitċaw għar lof sinar, li eh, labu tal-ħanut, ħafna drabi, sin nfittxuf fil-rabix biex nsibu xilandi għawek, un bat namlu il-ħamrija bil-ma, dak iż per eżempju, il-konserva mux t fil-bottijiet, un mur t kwart. Niftaka. jew naf, naf sartal, per eżempju. So, għallura, konna nimita tal-ħanut. U bal għostan, għax virraħna konna nilabu ħafna fl-imkien, fil-sajf konna għattaħ San Pawl il-Bahar, nomu, dak pallum San Pawl il baħar Niftakru jena, ġifir buġibba tasal sal-bidu, taħħasal pont emmek, bazikament, u batrajna dak l zvilup kollu, ġifiri niftakru sew, minn jafka maħna, il-papa misċiet. Ise kont close ħafna ma' mis Il-papa kien, il-papa, l papa bres li kont il-gbira u koll, dem fl-imkien, ġifiri dajem mio, nissanajt li u għu modella li għafna ġifiri il faluri ta' l-ridu nasbu u għek. Um, il-mama, il ovvijament, mudellum bat motiħor ta' għal u responsabil ta' kbira, a kienet tu uħsibna u il-mama kienet marata ta' kreativa ħafna, kienet taftir rakma, kienet hitilna, per eżempjina, niftakara, kull meta toħroġ tara ġejja b'xi baska drappijiet, kellna kamra mimlija drappijiet, jiġifieri iżda daqslaqwa retail outlet iġdara u min jaf kemm, pereżempju minn filozofi laxija ikolli xi speċjali jirħuti u tagħmlinna libsa, ġifi kienet tgħid imur raż il-biċċa drab. Fimtu xi xirid tagħmel u mill-ewwel u U tagħmlkom libsa. Kienet ħitan anka lil-bissi tal-irġiel, ġifi ma' kienet sitjen gilz fil- fil-ħjaġa u kienet użata ħafna. Kont ħobb l-iskola? Eħe, l-iskola ħna ħna trabbejna, ġifiri li l-edukazzjoni hija ġifiri biex timxi l-qoddim, ġifiri ħna trabbejna kodba kullum kien, kif għadna d-dar, ġifiri u rabbejt il binti u uħut il-istess. Eħ, ġifiri konna ħarsu l-iskola pala xaħġa li l għatma kelli kelli grazzja maħħom. u sa' kbira b'għajtek. Ġifiri, fil-sens li neċċita ruħi, u minn kja li nkun naftenn, dak il-ħin imur bil-minus, jena u għatajmin, jgħaxa ħagħa li għatmarku b'għajt, għanka kbira, ġifiri. Nasa paffet għajtu kolxida xej it-tifla ratni studja kbira wkoll u mm -hmm. tara u tara neċċita ruħi u llum ej ukoll ġifieri. Teċċita ruha. Eh, teċċita ruha, forsi iktar minni għax hija per perfezzjonista. Um, um, meta mumenti <coughs> f'ħajtek. Ġifieri int kont timmaġina, għad kont timmaġina. Li jint ħad tkun il-President ta' Malta. Laqgħat kont nimmaġina. U laqat ma spirajt ġifiri laqqas li ġifra ta fit filiet i li nkun fil-politika. Ma konċet... Le, le-le, għajjina ġem minn familja politika l-aħħar. Meta kont-żminijiet kontajt konċet. teacher naturalment il-papa, l-influenza tal-papa, u l-influenza tal-naħat tal-familja wkoll konċet. diversizzjonijiet kienu għall-liema u din iżlet fil anka ta' naxem xuti u koll għall-lima u d-għana. l kont kon nilabdell-l-dija l-inkun għall-lima. mbatt jiso ċirkustanzi ġibduni iktar, raċan kamet mbatt netfalt il-Politechnik ma mortx teaching imma mort fuq affarijiet ta' kummerċ u affarijiet ta' t-xorta. mod ġifiri, kif id-deċidejt, xkienet il-ħagġa li jentex? id-deċidejt bil kif tħalt fil-ħajja politika? Minn kont? Ilek nasib, xifu, years? Fil-politika. Ta' 13 kont attiva fil- Ta' unneket naraw ritrat veru. Ma nafx kem kelli Ftijt l fta' xire. nini Le, ta' 13 kont fil- l-NGOs tal-komunità. U dejjem kont ġifiri u fil-iskola u koll ġifiri dejjem meta kien kunem xi kruċċjata ta' xi ħaġa kont li li. lili. Ġandi niftakar kellna ixxu għandik dik forsi kelli twelfek, konna kienet għamet l l-iskola, jekk għandniex għandu xi l-opportunità li flok imorru bil-skirt u bil-dublet imma nilbsu trousers li kienet xi ħaġa li ma tajdiex dak l-uniformi tal-bniet tista' tilbes il-trousers insomma. Mela. U dikom minnha kruċċata kbira ġifu involvejna sa trankal kalboys niftakarni tal-lajsihom x'ina kont imur Reġina dak iż-żmien. kienet ebgedu għalina So jindajem kont jizdi għoddim li xoħs. Jindajem kont U tiġġile ta' dritti kellek dik il-ħarġa ġofik. <laughs> jindajem ma' jemx il-żor <laughs> So um, bat, meta kont eh, u Per eżempju għal ormi jina bdejt fl-azzjoni kattolka, ftaħna l-azzjoni kattolka, kienem zmin fejn kienet l-azzjoni kattolka tal-bniet. U ta' tertin jien u erba teħbi poħra, id ma kienet il-diktal papati għaj propja, ġivir kien ġiddar, għalli mulsib, erba d-ħibibu u l-azzjoni kat tal-bnieta xila malu għawek. U jina, nir-ingrazja l dawn z-żewċ personi fħajti li għafdawni kienu, ġi għada kienet t uħt. dun għal-nedda baskgħal l-isqof għal-naħfrlu, u l-oħra, s kienet t-ġiħ minn d u ufdawni. U bdejna ġbarna kienu jiġu mit tifla. id ma ma konna namlu ħafna attivitajiet interessanti, ġifir, per għad minn niftakar il-papa kien ġi ħad minna da xejta palk, u bdejna namlu anka drama, u ek, minn minnem bdejna. Kontinuex, ta' ġifir. l kien il-palk jena. Aj. L-ewel il-palk. Interesant. Per matan id Għasġi u t-spicċat, m-reħersi s-tħol-tart, insomma zom daw l kolla. Pero moment fejn, minn k-minu kont il politeknik għed 16, int ma' grupp ta' zazax li kienu diġa very much into politics, jien spicċajt, ġir-kont għadni diħla u fil-Union tal-Studenti.

ġiet mod fil-politika. U naħseb imbagħad il fattu ukoll li ntqajt ma' li kienu diġà attivi u bdejt iġifieri ukoll. Ħaġa naturali. Ġiet pass wara liħor u fil-verità dak iż-żmien ukoll kien għaddej ħafna xogħol teatrali fejn Manuel Haber kien qiegħed jikteb ħafna drammi jirriflettu l-istorja ta' Malta u specialment tal-ħaddim, bxie modġejt involvejt ruħi fija, um, din again il-drama. U minn din speċajt, ġifiri anka fis segretarja ġenerali tal-partit, kien zmin dr. Domnik Fenek li kien segretarju organizzattiv dak żmien U bdejna nżomma ġifiri dik kienet kollha, ma bdejt mill-qiegħed um, fil-politika

Meta, kif inti veru tħalt, imma dik li jena naħseb kulħat jina għalija veru kienet inter, meta nitkellem ma nis u meta nitkellem ma nis li fil-verita għatma ma kienu fuq politika naħa politika tija, kħiġi kienu fuq naħa fu uħra. Mm -hmm. um, Għalija veru njieħu pjaċir, għaxina għandi idea ta' xoll, anki minn wara l-kwinti li jenti għamilt. Ma' naħsibx f'daw l snin bes, naħseb il-ek ta' għamel Però Siri. Pero ħaġa naħsib ħagġa għalik li, anki n-nist tal-naħal-ohra, f'im ta' xawmal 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 għannis li għandhom bżonnijiet speċjali fuq livelli differenti. Dil l-imħabba, għax literalment jina nara pala imħabba. Dil l-imħabba li jinta għandek for għannis li huma juma batuti mux bis fil-flus, imma fil-mar, tanki fil-edukazzjoni, dim fejġet, dim indi. il mil-papa, għi fil-dina. Jina Il-valur tal-ġustizja soċjali rajtu d-dar jiena. il-mok kif il-papati bil-professjoni tijaw biex jajnu ħatti L-edukazzjoni għalija u ħuti u għalfamilja tijaj dejjem kienet fundamentali. Imma baħt kien żmien koll fejn dak eh, fl-early 70s meta kienem il-Labor Party fil-gvern, il-peritmentov kien għati bni l-welfare state. Allura, u għgħen, ġifiri, ħanarġan ir-repetiħa iġġeja minn familja tal-politici. Minn familja ġifiri, kwallala buristaġ, ġifiri, assolutament, jirgħan ġiġie minn familja imħalta ġifiri diversi taskiħa ta' political allegiances. Pero jiena għatranja ħafna l-peritmentov dok zminijet u stajt nidentifika ma' issues ta' ta' dak li kien qed jagħmel, ġifri, jien il-kuntesta trobija tiegħi id-dar u l-mod ta' kif il-papa u l papa waħna insomma konna nippruvaw ngħinu il-min naħsbu li jist għandu bżal lajna ġifri per eżempju fil-miliet ma konni ingawdu għawdu r-regali kollana naħzlu għiħet minn dak li konna un immorru fraddigu un għatu r rigali tħana ċaċ il-papa ekkin dejjem moħu biex jajdin naħsma Mhux għax tajbin aħna tajb kull ħadd, imma tridu tibqgħu tiftakru li hemm ħaddieħor rridu nagħtu minn dak li għandna. Mhux minn Kien hemm dal-kunċett. U ktan kien il-mument imbagħad. Fejn meta ġib il-periet minn tof u kien qed iwaqqaf dal-welfare state il-pensjoni tal-anzjani, jiġri na naf nanna tiegħi, ma tuħux pensjoni għax kellha proprjetà. Minke ġifi l-propieta li kienet mikrija bix-xejn, u sadat tant il ċertu mart li rridet tuħsib, ġifiri u ma kien jab, ma kella lebda għajnuna ta' xejn. ċifiri saw jina id-dar per eżempju, jina niftakar fi 60s u ċertu zminijiet, jħabtu, n nal-bib biex minn ġej jitlob xi flus, minn ġej jitlob għanki. Iva, dak iż-żmien kienu jieġu jħabtu. Iva, kienu jieġu jħabtu, ġifiri jina niftakar dan kollu niftakar anka sisters jiġu sisters tal-karità jiġu jiġbru. Niftakar dan kollu, niftakar nidħol il-belt ukoll nara nies tal-laba. Jiġifieri daw niftakarhom sew Saw So t tlef l ambjent Meta ġi mbagħad dal-mument fejn nara li l-istat beda jiċċaqla biex jagħmel dal-welfare state li għadna ħanajdok dak impedament importanti. Jena, dik kienet li identifikatni jow identifikaj truħi ma' l-Labor Party. And it was there, ġvid għal-kombination ta' għafna fatturi, jilabu fl-imkien, it-trobija fondamentali. fundamentali. Il-valuri li jinti Il-valur tal-edukazzjoni li jinti per eżempju jina niftakarni zmin, imur l-skola, aħna imurru bil-lanċ il-mama fil-karta strazza. Għaddi niftakar minn fej konna moru nixtru għom il-belt, bil-ratal, il-kartistrazzi bil-ratal, fil-borza, u jiena kienem, kienem, uħut minn sħabi, bil-ħobs fil-gazzetta. ċbirġa, u għalina l-gazzetta man li t li dejk, għax il-mama kienet dana, kienet t-fittata fil-indafa l-mama tijiej, u għaliex dak valenus, il-lajnotajb kienet t valenus, il-linka tal-lajnotajb this was it. li jien fimt daċ-ċirkustanzi kollha f'dan l-ambjent partikolari li jekk trid tgħin biex tibdel, rin trid tkun fil-politika għax hemmhekk jittieħdu d-deċiżjonijiet. U naħseb ma ħarix lura mbagħad, jiġifieri ma lura għal affarijiet. U kont membru parlamentari għal kemm 16 years, 16 years, 16 years. Tiftakar l ewwel darba li tlajt għal elezzjoni tiftakar l ewwel darba. Ajwa, jiena qatt ma rrid għal elezzjoni. fl 1981 kienu diġà qed jgħiduli biex noħroġ għal elezzjoni. U marriċ. rridx. U 98, iġifieri ċirkustanzi li kienu ġraw dak iż-żmien u niftakar Dr. Sant, il-leader tal-Labor Party dak iż-żmien kien kien beda jgħidli oħroġ u dan kollu niftakar nimmura id-dar u t-tifla ktija jkina ta' għada ta' xie 6 snin dak izmin u kon ta' t-tila ma ġma konx għad deċizjoni u rrit diskuti maħħa l għunet ta' xkella relazzjoni kienet d-dġana u kon ta' t-tila xtaħse penġi jina għant li nipruvaw t-tifla tijan nipruvaw ta' 6 snin ta' 6 snin basta n-tajn n-nies Basta tajn il-nies. għal l-eke, l-lum ġifiri għanka professjoni taħħa, jgħu korrelated ma' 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 ġifiri, għagħen, kon naħseb li nistaw nkissru ċirku ta' tal-ħanajdu għek jisu il caring li għanna fil-familja, ma' t-tifla ti U l-għu il-darba li t lajtu u kon t-tistenna biex tara kif t-mort kif kif t-tubijonas laqastajt kas tajlix marjella, ġifir tant ma kien iċċaħġa, kull elezzjoni l-kontestajt, jien għatma għatma nħġieċek. Assolutament, ġifir. L-ewel net kienu zminijiet fejn il-Labor Party għet jitlef elezzjoni Aktar kont interessata biex nara l-Labor Party se għamil. Mux ġifir id għax kienu fl-axħar xur kien jgħabad niftit ta' ċitament unajt issa n'a ċajt u għal-kullħat taċċajt, jgħu, ta' finti, ta' daħseb għanka f'tad-dar. Imma fil-verità għatma ma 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 kienx li bil-forsin fimtniex irid ngħid jekk in-nies li nista' ta' serviz. Okay, I will put all my heart and all my life għaxina ekna hekk otherwise nagħmel xi ħaġa oħra. this is how l-awkluk tiegħi l ħajja, imma norboġġ qatt. Int waħda mill-iktar nies mux mhux mill-iktar nisa, imma l-iktar n-nis li jitilaw, n-nipruvaw jitilaw fil-elezzjoniet li li takusta voti. Iġifiri, fl-axar elezzjoni <explosulsion Olympian> li kienem, um, it was very impressive, u veru. N-nis u Ma jħobb n-nis u għol. Għalli? Eżat. Jena, naħseb li. Li tħobbu jħobbu, ġifiri. Mux kullħad, mux il kolħat noġob, ovvijament, ġifiri. Mux ovvijam, meta jinti tkun pozizjoni. Iktar ma titla fil-ħajja, anki fil-ħajja politika, fil-ħajja anki fa' privati, wherever. Iktar ma titla. Ma t-tistax. Iġifiri, jina najtali għadhejem għedhem, ġifiri, ġifiri, ġillu nħos, per eżempju, kritika li tkun inġusta. U najtisma dil-persuna, laqqas bis deħan ta' per eżempju fuq xi xed titkellem fil-konfronti tiegħi, jew pereżempju din tafbiċċa u qed tkompli tassumi. You know what I mean? Xi dok dawk dik it-tip weġġa' bil-kritika, imma minn ħalora mbagħad ngħid isma'. L-importanti l-intenzjoni tiegħi għax dikki li ktar ħaġa importanti fil-fama tiegħi u li dak li nagħmel huwa maħsub biex nipprova nagħmel il-ġid, nitallem ħafna mill-kritika, ġifir dik kan s-saxħahni, s-saxħahni fil-sens li jena niprofa nammen l għahjar. Ma t-istax il f'dil-pozizjoni u ma tkunx preparata li t l li huma fer u għan fer għamin diħa t-ġri. Dik dejja, s Presidenza jja fermar, għax fil-presidenza ma jena għalmenu d li mux ħan u wieġeb. U muħan t risposti dakku għa da isdem issu jissu ta' meta jinkont fil-politika. Li jinnaftatini argument un niprovantik t-nejn. Imma fil-presidenza jaxa ħġurra. Jiena kontu koll l-ewel, naħseb l president fejn il-Facebook kien fl-aqwa tijaw u ġifiru l-online u għek. So għalu iktar jina fil-blogs, iktar faċli li kullħat jamela ta' ġurnalist, kullħat jatil il-femati u ħafna ma jqodux jaħsbu kif jinnaf jew janalizzaw l-affarijiet. Uh -huh. So, ġifir e kienem situazzjonijiet fejn weġġajt ħafna, kienem situazzjonijiet uh -huh. fejn weġġajt li. Konti s-situazzjonijiet li jittifla, t kol? dejjem. Wux? Dejjem, dejjem. U għalek kiena kultan niġbet l-attenzjoni, mux biss għal-motta kif nikkomunikaw, ġifir e fuq fu fu il-Facebook biex nużaw il-Facebook. في في ال انا هنайдوا كناي فيسبوك هني سوشيال ميديا نزود التكنولوجيا في ال على ال ومش كيف سفطنا ندمت أو مين ينتفع ولا كيبورد او ما يبدأ ي insultsه شما بشما شعر ويدس رجس بتنا عليه شينا دينه كم توجهه كم توجه مانس توجهت كسر فهمت ودي نراو نراوكو ألوش Għagġi <önemli> li uffendu li t-tifla tiegħi. għaj firri, per eżempju, ma ta' fuq li mhumiex popolari, ma d-xorta nemmen li u importanti li n-diskutu għom. U n-diskutu għom blaktar ċivili ħanifmu fuq xiex għetin n-itkallam. Għagġi li li t-tifla tiegħi. tifla hija jgħja persona u pratikament ħatma jgħafa. L-iktar nisqrib tijaj. ħatma jgħafa. li.

Kul ħad tisaq sejni speċi xedda ta' melaw. Fimt? Mbħat dej realize, mela. Ġit imseħħa fuq il-palk, fimt? Ġifiri. Sadak ta' għandin, tġi ġifiri ġit majra mux darba u t-nejn. U ninkujeta huwa għapart li t-wagġaw kol meta t-ħosli ċerta kritika tkun inġusta, ma tkunx veritira fil konfronti Għanna ħafna, għanna relazzjoni b'sakkita ħafna, jenuji

jina għanna namel l-istessaġa li t-tifla. Because we, we tend to continue to protect. Il-wall sa' għommu. Għakunt, ma' għambat għanna ħbib gbar u kollegi. Jina veru namirak li internaxi li veru iż-żom il-ħajja taħħa privata u nasib dik importanti. Għax in-nis jweġġaw xi kultant, in-nis jammirawk, in-nis qudiemek veru nice, barol veri time x'inhi xi kultant li li jwerġaw. Meta kienu, per esempio, kunu rana pa l-kampanja elettorali, kienu jajdu lax ma tuċ trattak ma t-tifla. U konna jidru t-tifla tijaj, mix reklam ta' l-toothpaste. U reklam. Eġifiri, għallura. Vere, għax, minn rrit, eġifiri, konna jidru l-om, u għadni nemmina, li minn rrit jivvotali. Mux għaj votali fil-kun testa familja, jik votali. Jek jinn nistax na' ki servizja u leħu. U, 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 Għani fuq naqra reklami, għani ġulura, uħna għra u eżattament, ma nasibx li għanna bizzejiet jien is fuq xol kollu uh, li għamnet l-eccellenza, imma provaw Ftit minuti uħra nirġan kunu l Lura fl-studio ħan komplu diskussjoni mal l-eccellenza, President Mar Luis Kolejro. Um, Nishtiq insaqsika bil-ma nitkelmu fuq daw l-axar ħames snin. Bħala ministru ta' social, I mean, int kont fil-rerena fil, ta' social needs, literalment. Um, X'taħseb li kienu l-iktar affarijiet importanti li inti għamilt jew x'taqt li bdejt tagħmel għax imbagħad? Well, dik kienet sena u allura kien hemm ħafna pjanar fuq il manifesti elettorali um, li jikkonċentra dwar il-Parti Soċjali. Għalwek ne ħafna pjanar, però il-National to Focus bira fuq ġittijiet ta' tfal, ġifiri kien għand pipeline il-konti l-ħattaj table ditta u fuq il-mejda tal-kamra il-liġi dwar protezzjoni ta' tfal. Intandek soft spot ta' tfal, no? ma' ħafna l-qalbi, għalix tfal u ma' l-prezent ta' għana u l-futur ta' għana, ġifiri u jekk rridu li l soċieta ta' għana timxil u t tġedde, tiridu nikkonċentra ħafna fuq t-tfal. Iġifiri, per eżempju, l-edukazzjoni taħħom, id-drittijiet taħħom, ħafna minna naħzbu li għaxin ħafna li l-uridna, id-drittijiet taħħom nħarsu għomnom. Fil-verita, per eżempju, kull darba li għanna, it-tfal man l-spassju biex jitkelmu u nisimawom, aħna kunu għedin naqsu għom bil-kbir, minn dritt verament importanti. Allura, it-tfal, l-għol ħagġa li kontamilt, milt propju l-nwaqqaf Komissjoni Nazjonali propju biex noħol u dal-spazi. Għalu għaffe, għaxina niftakar ħagġa li għamilt. Veru ek, kont il-bot ne, kont il-bot, pero kont t-nosservak u veru ek, rajċa ħagġa sabiħa. Kona, kont, kona, kont et biex mux neħuxe, kont et nejn, innis li kienu għet il fondi għal-Parkinson, step up for Parkinson's. U għint kont ġejt tarom fil-ħodu, un b'at Filaxija, irġajt ġejt fl-axħar, kien għamel ma nafx il sija, t u nizel li t tiftakar. U għat li kien int irġajt ġejt filaxija biex t-teħkurraċ, għax kien iġbor il-fondi għal Multi Community Chess Fund u għanki għal Sepaph for Parkinson's, ġejt fuq għeddi t-tifla. Ma nafx għalli għeddi tifla pero... Ir-raġel ti għaj, ir-raġel ti għaj, xinkon naqra l-bot, pero kontet naqra, kiet kellima, u di kellmek, u t tikbi, u t insejt totalment minn kienem mod warre, u t-tismaxħa. id fuq assistenta ti u tajdela il-ġurnata ta' wara kienet il ħatt u tajdela ħada mezzgur, hun numru taħħa, ħanċempila, ħalli insolvu illa dil-problema. Dik kienet tifla. Didi, u najt, Ġifiri, inti ma kellek xarfej, fent, ti għaf, tismaxħa, kienet l-ħar tal-ġurnata, minn jaf kem rajt nis, minn jaf kem jiġu nis fuqek. Ma kelli għalfej, ni għaf. This نسمخ. is who you are. This is who you are. Tiftakar il- Niftakar u naf il-kas u għet niftakar kollox. Ġifiri, kollox għet niftakar. Kella ħafna, ġifiri, kull tifla u tifel. Għandi għalfejn jgħaf nismaħħom, da' zgur. Minnuħob il-pajizna, minnuħob il-poplu tħana, minnuħ iġċiqjara li pajizna jimxil qoddim ddim, rrit jatikas, l-lulidna. U t tfal, u ma jina ħarres li dik t-tifla pala t-tifla t-iej. ċman ħarres li dik t-tifla t-tifla t-taħati uħar. ċivrina, kiku għawna sepp il-tifla t-iej tajlum għal-bonding. il boundaries bounders, ma bounders. Għaw studja psikologi. Em, um, issa ju kol xie gets involved, ġifiri. For ima, sure. <laughs> pero, dik tifla kien vera importanti, il-kas li bditt dik dik tifla. Kellu rabta ma ħafna farijiet, li ma smajti xien. Kont non ozbil kbir, li la u l-familja taħħa, għax miexi biz, kienet involved, imma l-saċċeta kolla, ġifiri daw tfal u jihuta, kienu jispicċaw daw. Uħussu għum ekskluzi mis-soċċetaw jaqaw l-ura fil-skola. Il-probabilta l-ura, inti għandek katina, ġifir aħna. Għalek importanti li innaħsbu f'xulxin u u kas xurxin, jekk niffelja jien, insa ta' għamil japalija. palija. jekk għanna tifel aħna li għet johroċ kmini min l-skola u mux għet jikompli bl-edukazzjoni tiju. U għalura dan, se jispiċċa jew ma jahdim xew n xaj jahdim, per-exempju, bil jew حنكون قد نجروها احنا بالبنفيتش سوشيالي شرطة واحدة ما كلش قد انتوه الدنيا تا ما يكلش الدنيا تاع سيهاتي او بها لبرسونا هو عندك ربي لفاك تاهافنا فريد تاهافنا فريد ديك داوك اطفال يسبتشو بي problem تا سخة او تالي again عندك another set of ربي لفاك شو سو so <applause> احنا متى نهار سولي شوشين يردو نيدو لي احنا تسوي بورتانا من شوشين قاليش جنا عمليين

Għafna drabi indunajt li jinti tamel affarijiet li fil verità nisul għasandom ideja fuqom. Jinti tamel affarijiet li fil verità um, tarres għafna l-qoddim taf li jek jint għatajn dil-persuna għatajn familja. Taf li jek għatajn familja għatajn il-soċjeta. Iġveri jinti għandek dil-ideja. Għandi value chain fuq. Okay? Value chain shan. ta' soċjeta b-sakkita din jituza. Iġvi Nemmen dal-mod. U jina man, n -man

persuni jumbat mot li iktar ripetut, għal kull ħagġa ta' muxejn, għetti fimni jibdaw jahzbu li jistaw. Emmet nibda nirtira bil mod Nirtira bil jumma jistaw li problemi? problemu. nemmen ħafna l-empowerment jistat tiħed ta' il-persuna. meta metta jikusta l-skills, meta jikollu l-opportunita. Temmen ħafna fil-edukazzjoni, ħafna, ħafna. هو مواليش فموالش هو سنه تنت اجي في اليا <حالة> أنكا كان الاري ال ماريلا الري عليا ماريا الكتاب وتنت تنشج <تضح> صبيها سلم اطفال حفنا يقراو فور التابلت الكتيب سو الكتاب في البرسيدنس كان عملنا لك البراري واحدة تاع البلاصه سان انطونيا ما تنسا Għifiri, e, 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 vera sabiħa u nir-ingrazzja -se forse minna l-Akkademja tal-Malti li tajta il-kura ta u l-kustodja taħħad il-Librerija u l-Public Libraries li għamlu um, kataloging tal-kotba kolla. Ftaħna oħra t-fall, Little Stars Library, u ftaħna ħra ġol um, l-Oncology Center, An Inspiration Library. Għifiri, e nice. għalli. E, e, -ha, ħafna sabiħa. E, Dawnu ma', da ma input sa' marridna namlu statement. Għifiri. E, Per-reżempju, uħdimna ħafna mill-qrib ma l-Aġenzija, national Literacy Agency, tal-litturizmu. Again, biex promote reading, mill-qarri tista ta' kwista, t għal-menu l-informazzjoni u ta' kwista l fil Fiġi fil fiġi fiġi, il fiġi, fiġi importanti. fiġi fiġi, fiġi fiġi, fiġi lissa ta' laffarijiet li li bdejt jew jew komplejt uh, pala l-President ta' Malta. Mela, Ma kolħat jaf fuq il-Malta Community Chess Fund għanda l-iktar ċismu, uh, pero um, il-President Secret Garden għaf um, l-isem, Cancer Research Foundation in Malta, National Cancer Platform, um, uh, Core Platform, Empowering Women, um, uh, U uh, ħarġa li veru nishtiq nsemmi għal uh, The President's Foundation for the Wellbeing of Society. Abel ma nitkellmu fuq di li di ħa fi naqra f'idejk nispera. Li tinsaqsik għax li lija inti veru role model tan tal-mara moderna. Tal-mara moderna. Veru role model tal-mara moderna, ngħidlek għaliex. Ina naqra ina kuntenta li jiena mara, Uh, nihu pjeċir nkun uh, femi you know, feminine and soft and loving. Um, pero fl-istess ħin naprezza ħafna u namira ħafna meta nara l-strength. Fimt, inti għandek ħafna iġvijiet tamel ħafna impressjoni li għandek kapacitajiet u resilience li inti jakem xaħġa f mohok li t-ixtiq tamel ħat akwista u ħat tamela. Aċtemmen fija l-empowering women, il-lum, il-nisa, il-lum, x li għandhom bżon l-iktar? Eħa, um, il-nisa f għanna l-leġizlazzjoni kolla għal dik li għal jansa. Għal-kem mbżon ta' l-leġizlazzjoni ħarajn imma għal-menu fil-qafas, għanna għafaz ta' jabħafna. Għanka, per esempio, kontra il-domestic il il violence, il-lum għana mux bis-parteċipi fl-Istanbul Convention imma għanka ġi transposed fil-liġi ta' għana. Pero mbata għanna bżon strutturi. Għanna bżon l-strutturi li jikkumplementaw il leġiżlazzjoni biex il-mar ta' s-sowi kolla għadċess effettif. Uħana ti eżempju, ġifir u eżempju mux mil-kodba, eżempju prattiċi kem ta' s meta għandek l-strutturi in place biex jinti t-kumplementa l-leġizrazzjoni. Kem jahdmu? Għan l-qasam ta' x xol il ħna konna isfelnet fil-ratings, fejn għandix taqsam il-mara tipparteċipa fi xxol fi l-level europeu. U għamilna kambjament għasir zmin fi z fi firrata ta' nisa jahadmu bis-saxha tal tal child care centers. Ma li ġew introdotti child care centers u u ma bxejn għal kullħat, għal daw ġiet għacċessibli. Il-ħagġa ġiet għacċessibli għal kullħat. qabel, mara li ta ridet mm -hmm. taħdem mm -hmm. u kalla tfal zar, titħallas nursery. Dik muxħu hu kien jistaj għamela. Eżatt. U għallura, em sar kambjamen, kien hemm introdot il-working benefits. Again, bitċa struttura li xalli teffet u wiktar nisa biex biex juħarġu jad. Iġbiri għanna nabżon l-istrutturi, għanna nabżon l strutturi li kumplementaw u n-implementaw il liġijiet Taħseb li li ebżon iktar nisa fil-politika? ħafna. Aħna għanna parlament tal-mistija. Għanna parlament tal-mistija fil-reprezentanza tal-nisa. 13% sebejn sena għara ħadna l-vot. U li kena l ewwel parlamentari mara li kena l ewwel ministru u 30 sena wara sena għara li kena l ewwel president mara. Il-parlament ta' għadu bi 13% rappresentanza femminili. Għabel ma jkonna rappresentanza xirqa fil-level kollha, mhux biss fil-politika, fil-level li kollha. Ħanibqgħu ħanibqgħu il kultura ta'na, u l-mentalità tagħna ma tabbraċċax il-fatt li l-ugwaljanza ma l-ugwaljanza ma tfissirx tittieħu l-ispazju tal-Urġiel. Assolutament. Imma dak l-ispazju li hemm man-nisa Dak għandu du minn nisa. Fil-fatt hemm iktar nisa li morru l-università. 60 fil mija Però hemm ħafna inqas nisa li jaħdmu. Il-problema hija din again, ġifir dawn huma issues li jinkwetawna ħafna. Sittin fil mija tal-gradwati tagħna huma nisa. Imma mbagħad meta naħarsu lejn l-istrati ta' tmexxija fi kwalinkwe, fi kwalinkwe settur. Ħafna mill-inqas. Għandna challenges ġodda li rridu Tassu n-nificċun n-ndirizzawo, maċ. Jista mm -hmm. jikonna bekleċ in-kwetanta ħafna. Ta Il-kwissjoni tal-gender pay gap. Ġviri u għatanna. Għatem, għanna gender pay gap. U, u għanna gender, gender pay gap mm -hmm. li għattigber. Ġviri mm -hmm. u, u din forsi għal-min għadmux għatjara bizzejiet. Gender pay gap, mux il-paga u għali. Il-paga u għali li di l li leġizlajna dwar għara 20 snin għana t nitkelmu differenza zissa meta actually tiġi inti biex tuħu l-paga ġifri inti hemm l ta' fatturi li qed jilabu kontra l-mara li tkun fi xod u dan mux bis jaffetwa għala fil-moment kualita ħajja imma jaffetwa għala aktar u aktar l-pensjoni l-qoddim per esempio għanna gender pay gap fejn fil-settur finanzjar u tal-servizzi finanzjari ta' 28% li għan kwetan immens.

iktar il-gender pay gap tikber. we need, emmek għanna bżon leġizlazzjoni bla dupju, ġifri, kwa għamlu l-Izlanda. L-Izlanda kienet l-ewel pajis li għamlet din leġizlazzjoni. Ma jfessirx li waslu, għax kifat, leġizlazzjoni uħeda, mi jiex bizzejet, imma per eżempju. il-proċess li tad U għal u bat għanna iktar bżon għanna unnek jibdew kemm kemmu għabżon li għanna jkonna fil-livell tal-parlament, ħafna iktar nisa, għalli mandu mux inkaxkru saqajna biex namlu leġizlazjoni biex ikonna l-ugwaljanza effettiva, għax inti fuq il-karta fu fil-liġiet fi taħna għanna l imma imman bħati l għwaljanza effettiva. Meta uh, nisimak nitkellem najt kema tem enerġija. <laughs> um, issa liħat intem il-ħaxħadda l-ħin, f minuti baqanna, xtaqt nsaqsik ħafna z-zjeddomandi, um, issa l-għadda zmin uh, tal-pala tal, prezident, il-qoddim, ċem Eh Eħ, jina, Marjella, s il-mullej nifsaħti nifsaħti għal-upanatim, ġifiri il-fondazzjoni għal-ġita s li bla għan dik li waqqaft kmini ma li ġejt fil-presidenza. The Foundation for the Well-Being yes, of Society. Fuq għi kienu li ta' il kien Ministru, dak iż-żmien ħankompli naħdem fija, għamlet ħafna ġit, ġifiri għamlet foundation mill-laqwa ta' ta' ċertu ħidmiet li li ma kienu xisiru, ġifiru, naħseb li s-sabet l-spazju taħħa, nittama li nkomplu naħadmu b-mod kollaborattiv ma' ħafna stakeholders, nkomplu naħamlu ħafna ktar ġit u naturalment noltu ktar il-goals tana. Unbat kol ukoll il-Trust Foundation, din hija fondazzjoni kompletament privata, sosnuta mill business community, fuq proġetti soċjali. fi fizzmin kemmer erba snin għandaħdaċ il-proġetti soċjali, again, taħdem għazzaħ din, il-mira taħħat falu z-Zaza imma fi proġetti tangibli ġifiri per eżempju Youth Empowerment Project. Għan xie, missa ġi ġimajlu, jow ten days ago, ftaħna l-skate park ta' Berżabuġa, mux l-infrastruttura, l-importanti, ftaħk il-proġett. L-infrastruttura medz biz biex ħahna nħolqu sens ta' komunità, ta' Zaza parteċipattiva ċviri ħafna. Helti Ambjent jistaw. Ġviri jem kollaborazzjoni ma l-Aġenzija Nazjonali ta' Zaza, jem kollaborazzjoni ma l mal Lokali, un il-kollaborazzjoni ma l-Business Community li sostniet dan il-proġett. Ġviri jem sens ta' ownership ċivili u jisa. U fuq kollox li Zaza minn bidu mill-izvilup tal-pjanti kienu voluti għalix fil-qofol ta' dan kollu hija il parteċipazzjoni ta' Zaza. Ġifiri, aħna l-iskopu li permessa di l-parteċipazzjoni daw il-Zaza siru ċittadini attivi, ġifiri ċittadini li għat kontribuċu. Ġifiri, bazikament, inti ħat kompli ta' mezzgur li ħat ħati kem jissajku? ħan kompli naħdem fl-imħabba tijaj ta' dejjem. Li inti ta' tilura għal-mod level soċjal. Ix fil kif nifmuwa. ħafna drabi, meta t fuq fuq fu, fu unna. ta', ta ti anki per esempio riċerka li għalija għafna. Per eżempju la Manuela Cancer Research Foundation. Din again, dan huwa proġett li uh huwa ta' Trust Foundation. Da kem kollaborazzjoni l-Universita ta' Malta, Fondazzjoni uħra uh -huh. Marranija, hemm numru ta' research institutes eġifiri uh -huh. madwar id-dinja li għedin on the same platform, Imma u kollu l-Gvern għvern eġifiri li uh -huh. a, ħajkun jgħati kollaboraw koll maddan research Institute. Okay, L-ħarħar ħarġa li xtaqt saqsik. Ok, naf li ħatati handover, naf li ħatati ħafna m formali il president ġġġiġ. Dġa, dġa minna. Dġa, minna. N-numru talaqat. Pero bħala ġiġ personi li ilkom ħafna fil-sfjera politika un-aksebta ful l so... Um, fuq level, ovvjament, mux għana jillik tajdi kollox personali, ma fuq level pala il-pozizjoni, x taħti, x-fidbak ħatati, x għal-ħamisnin li ġejjien għal president ġdid. Għara, il presidenza taħna dejjem kienet waħda għada suġġettiva, fil-sens ġifiri kullħagġi bil esperjenza tija u emmek u għamel mil presidenza dak li fħem, il-persuna fħemet li tista taħmel. Jien, għapparti dak li huwa set mill kostruzzjoni u tal-Istat. pres li ħna presidenza miex eżekuttiva, l għur għandek ħafna ħin. U jena preferajt li. Ovvijament, u ħin kull sekonda u zajt, nafzgur. U il-ħin f'dak li

nemmen li jinta ta' teħ support u li jekke bżon zgur ħatkunem... kunem. dubju ta' xejn. jinaħka. Għax importanti li nis fil-level ta' kom ti rispetta u ta' support dubju ta' xejn. ġiveri nipqa disposta u kif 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 diġaja fi ġifiri. Imma jina ezbakka għaz il miliet metta kenna għal party. U mill l li jgħat l-team, li l ħaddim għakolla tal-uffiċju. Li importanti li jibqaw jgħadmu u li jkunu leħali u jgħatu l-istess impen li tawlili naturalment li l-Dr. Vella. Ġibru għabbaxi għak għandu jkun. Għalli, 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 għalli,

Um, Onestament, minn qalbi najdlek, grazzi, uh, tajtna ħafna, tajtna ħafna bħala prezident, tajtna ħafna bħala om, uh, veru għamilt xoll siwi, nafli kwart mi xoll li għamilt fil-verita jider, imma um, nafli fl ħar minn l inti li ta' għamilt, ta' għax temmen feħ, u temmen fil-valuri li għandek ġifiri. Kelli ċans f'tiċi kultant nil-taqamijak u narak fi xoll u veru tal-limt minn għandek. U of you. U verament nir Ma tal-limna minn xurxin. Għanzi l-esperienza taħna, tal-limna minn xurxin. F'tiċi fjuri, għanzi na jisovju. Konfluz. Konfluz. Verament. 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 Nir-ingrazzjak. un li l-inti kollok l-lok fejt komplitati is-soċjetà il tagħna il-Maltin. Grazzi ħafna Marjana, verament thank you. Lejl tajjeb.